Pjazza Santa Margherita f'Tasannat kienet riġenerata fi proġett li ra ħafna mill-ispazju fil-qalba ta' dan ir-raħal awċi issir aktar aċċessibbli b'żoni pedonali miftuħina tgawdija tal-pubbliku u ħielsa mill-karozzi. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Robert Abela tenna li dan il-Gvern qed ikompli jġib bidla pożittiva inkluż f'Għawdex fejn qed ikompli jagħti spazji miftuħa lill-komunità. Huwa qal li bir-riġenerazzjoni ta' din il-pjazza mifruxa fuq 4000 metru kwadru qed titwettaq weda elettorali oħra li qed wassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-proġett sar b'ħidma konġunta bejn il-Kunsill Lokali ta' Tasannat u l-Ministeru ta' Għawdex huwa parti mill-viżjoni tal-Gvern għal Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Bħala parti mill-proġett inbidel il-pavimentar kollu u l-bankini ġew aċċessibbli. Ġiet installata wkoll mara ġdida tat-toroq bħal bankijiet ġodda, sar xogħol ta' rinnovar tat-tsuntier tal-Knisja, twaħħlu dwal ġodda li jagħmlu użu effiċjenti mill-enerġija kif ukoll bollards li ser jgħinu sabiex ikun hemm parkeġġ strutturat fil-pjazza. Il-pjazza kollha issa għandha bażi tal-konkrit rinforzata li tiflaħ sew għal vetturi. Il-proġett ħaħseb ukoll li jibni passaġġi taħt l-art sabiex is-servizzi eżistenti jiġu rilokati taħt l-art. Il-Prim Ministru Abela awgura li dan l-investimenti ħall impatt pożittiv speċjalment fuq il-familji u dawk li jżuru dan ir-raħal. Huwa ħeġġeġ lil dawk preżenti biex jibżgħu għal dan il-proġett ħalli bekk jibqa' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Minnaħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li dan l-ispazju ġie riġeneratu ser jintrat lura lill-komunità Sannatija u lill-poplu Awċi. U qal li dan huwa proġett ieħor li twettaq u li jirrispetta l-viżjoni tal-Gvern biex hekk kif wieħed jissaħħu u jitkattru l-ispazji pubbliċi. Waqt l-inaugurazzjoni tkellem ukoll is-Sindku tal-Kunsill Lokali ta' Tasannat Filip Vella, il-Kunsill Lokali ta' Sannat kif ukoll ir-residenti kienu preżenti għal din l-inaugurazzjoni.